Illum għan nitaqaw ma' kompożitur famuż ħafna ma' Philip Vella, qegħdin ġol l-istudio, tiegħu ħana rawx gadgets għandu u jien smajt għandu ħafna affarijiet avvanzati ħafna. Thank you Philip tal-li aċċettajt l-istedina tagħna l-ewwel net. Proset ta' programm interessanti. Thank you ħafna. Programm veri għottalija xien affissat fuq gadgets. Ek smajna ħana smajna li jintom fuq ħafna flus fuq dawn l-affarijiet. Għalija ħanajd li kiex truni nara reklam ta' xi ħaġa u kiex truni ġifieri dak il-programm perikolus. Ajja, perikolus għal is-sport. Mara titfi l-television kull darba li toqgħod. Naqxu l-ewwel gadget li tiftakar inti on fuq ħafna flus. Ġifieri jiena għalija hawnhekk huwa l-gadget place tiegħi għax fil-mużika sew. Allura kull ma joħroġ mal-mużika jista' jkun jien irrid li jkolli għax llum huwa ħafna faċilitajiet. L-ewwel gadget li qed kelli jien niftakarni kont żgħir mort naħdem sajf sħiħ. Dbatija kbira, għaxrit li kolli l-ewel kaset tijaj, sewa. Kaset player. Kaset player, u għadu għandi, u għadan, l-model partikolari, kon niftakar xajtu 60 lira, don't save, sħieħ naħdem. 60 lira dak iż-żmien kien ovvjament. Ħafna flus. Għax dak iż-żmien kollox kasetti, kasetti. U dak kien fih microphone input. Allura jiena kont nara kif. Tedi tijajek, bil kitarra. Ġibdak kien l-ewel, un baddek kienet il-ħolma minn dejjem kienet tedi kolli studio tijaj. U ilu xi 16 sena, 17 sena, bdejt narma l-studio, għal-bidu kelli l-mixer kbir, ma naf ġiri taraw studio. Infatti, forsi narawak, normalment aħna nar-studio kollu ħafna nobs, dawk il-nobs u ħafna, għal kollox differenti. Illum fil-fat, jina kelli wieħed minnhom, għal wieħed nejn tlieta, u naħkejtom. Kol taħdem bihom normali. Ma l-differenza li l-lum, jġibiri dak ix-xogħol kollu ta' dawk il-nobs, jagħmluhom għandi xi erba' computers kollha network, jiġifieri mhux computer wieħed jagħmluhom kollhom ma kif tista' taraw ma l-istess affarijiet. Jiġifieri dawk il-buttuni kollha li konna naraw qabel qegħdin kollha ġo computer. U fil-fatt dawn tal-computer li għandek vantaġġ fejn qabel kellek dawk in-nobs kollha u forsi għal song tuża u xejn minnhom, dan tuża kemm ikollok bżonn. Kemm it-telefon fuq l-iskrin. Ovvjament għal kull channel għandek bżonn controller għal kull channel. Jiġifieri jekk jiena nħaddem dan in-nob jekk tistgħu taraw. Eżatt il-computer tiċċa. Sa jekk magħżul fuq dan in-nob xorta għandi volume control u base u treble, eċetera, eċetera. Plus new programmable, jiġifieri nista' ħaddem dawn u tara. Fejn tiċċaqla bil-computer. Li hu stramp illum ukolla x'di wara li għandu din il-gadget sħiħa biex jagħmlu kollox computerized. Li l-vantaġġ tagħha u l-kolor programmable jiena nista' niġi 5 snin oħra u dik is-song li nkun immixjajt illum nerġa' nagħmilha nerġa' nġib l-istess settings. Kif tissejvja settings eżatt, all right. Imma l-lum qed isibu li dawk il-mixers li konna nużaw qabel, speċjalment tal-valves li kienu bil-valves, kienu huwa warmer sound. Allura l-lum qed jerġgħu joħorġu equipment li waħda minnhom huwa dan il-biċċa equipment. All right, għax hawnhekk kif naraw equipment. Biex terġa' ġġib dak in-naqra warmness li kien jgħattu dawk l-equipment antiki. Għadi kif xini mux għasek digital. Għasek digital. I see. Għadda t-ixtri, għolli t-għaddi dawk il-sound kollu digital minnu l-lum biex. I see, ġvidi għaskem avvanzajna, għazek għad morna ftit l-ura biex nġibu il-feeling. Kultant, naturali najdu jien. Ġvir palissa hija l-onting li kollok minn dawn l-apparat. Jekk inti trid, per eżempju, ħosta violin t-orkestra li mux qed ngħidu synthesize, dan għabdu xi ħadd violinist u għadu jirrekordjaw biex inti kollok Tu vera real feeling, real feeling ta' violini, ġifieri dak illum instab in-software. U kien trid orkestra sħiħa ta' violini instab in-software ukoll pereżempju, nisma'hom. Ma sew iktar minn persuna oħra. S'orkestra. U l-istess ħaġa u drums. Ġifieri llum id-drums għamlu avvanz enormi, drums huwa strument vera diffiċli biex tirrekordjah. Għax il-sound u l-kamra. Le, l-kamra se tkun speċjali. I see, okay. Irid ikollok il-microphone speċjali, irid ikollok is-setta drums. Fatti kom dak il-ġieċu demo fil-konsert. Ma tra, jiġifieri hija proċess vera diffiċli biex tirrekordjah drums. Allura x'għamlu dawn? Dawn marru fl-aqwa studio li hemm New York, per eżempju. Sabu l-aqwa drummers, sabu l-aqwa drum kits u għamlu dawn is-samples, sa dawn id-drum kits kollha available għal ħali. Sewa, jiġifieri biex tirid daqq id-drums. Mbagħad barra li għamlu dik il-biċċa xogħol ġbin għandi hawnhekk per eżempju ta' drums partikolari, ta' model partikolari. Tip ta' ditta, eżatt. Tip ta' ditta, ċer biex ma' semmu xid-ditti, u jekk ux tajja pa' rock, jekk ux tajja pa' pop. Mbagħad jiena mort, ovvjament, billi iħobb il-gadgets. Dak tista' doqgħu b'keyboard kif trid, kif iddoqgħu keyboard kif nota. Aħna dejjem, trid tibqa' l-istess trid tkun taf iddoqgħu id-diski, għal jiġri kollok gadgets kemm ikollok trid tkun taf iddoqgħu. Ovvjament jiena mmur għal step further biex jistema' nhar iktar naturali għandi dan il-kit. Iġifieri qed tista' tirrekordja l-drums. Eżatt, il-drum kit li jażil fil-computer. Għandek.
Fi instrument li stess tkun taħ fid-do, ovvjament. Qed iddo. Imma jiġi ovvjament il-vantaġġ li nista' ndoqgħu hawn nagħmel ir-rit, hemmhekk jiġi rrekordjat ġol computer għax illum anke tape recorder spiċċaw. Eżatt, xejn m'għandek xejn. Fil-fatt jiena kont l-ewwel wieħed naħseb li kif ħareġ dak il-computer li rrekordja. Minn flok tape. Minn flok tapes jiena kont mhux xejn. Ejja di kont smajta infatti, kont smajt minn xatt ieħor għalli. L-ewwel wieħed nixtrawni biha kif għatlek. U jien smajt għandek kitarra avvanzata ħafna wkoll. Di ġifieri. Hija bħalissa l-iktar kimmik li għandi gadget. Di l-aħħar gadget li strajt. Waħda mill-aħħar gadgets li għandi li vera vera. Saħan nibdew, kitarri kif jafu hemm nies hemm eluf ta' kitarri, kulħadd jixtri kitarra skont id-ditta u sound li jogħġbu, kif hekk qiegħda xi ħaġa. Eħ, jiena dilettanta kitarri kif ittara jiġifieri. Għandi acoustic guitar dik model ta' popolari Fender Strat jiġifieri huwa model popolari u Fender oħra antika din kont waħda ġibiri biex jitfgħu għan-nies ukoll jiġifieri kull kitarra toħroġ ċerta sound differenti minn. Jekk trid ħosta kitarra akustika, kitarra ta' nylon kitarra klassiku, kitarra strat tal-rock partikulari, kitarra kitxi ovvjament. Trid tixtri kitarra bħal borom ta' tisjiri. Eżatt għandek il-borma kbira, borma żgħira. Kollox tixtri l-adattat. Issa x'għandu f'din kitarra, f'din kitarra tin-nota kull kitarra. Elettrika biex taħdem inti kollha pick-ups. Dima fihiex pick-ups. Jiġifieri kulħadd min jifhem dak xejn fil-kitarra kif jara l-kitarra ma iżdan għax dan għamiltu jiena xi ħaġa oħra se nispjegalek għalxiex. Imma din kitarra ma fihiex pick-ups. Imma li fiha partikulari dan qabdu kull kitarra li hawn. Per eżempju, kitarra. U sabu l-aqwa mudell ta' kull kitarra. U dawn through computer processes, immodel jaw, model. Ċu li s-sess, irrekordjaw il-sounds ta' home kolla. U għamlu għabbara li rekordjaw, għamlu kif jirrespondi l-kitarra meta various. Per eżempju, skont jek biddu ċi switch tal-kitarra partikolari, eccetera, eccetera. U dawn model dal-kitarra, allura jena kull marrit namri biex ikolli strat, Fender strat, taw dan switchaw. Bil-ismit tal-kitarri, eżempju. Fu Fender Strat u tintiġi Fender Strat. Ġivi jekk jitin semmalek da xejn jekk jina namela jekk jina rrejt ħosta kitarra. Alright, acoustic kitar sewa. Għandek it-tip ta' sound għajda dik il-kitarra li jużaw fil-fireplaces, ma' fireplaces. Acoustic kitar, mux għalgħed, jekk jirrida 12 string. Alright, tinbidel totalment. Jekk jirrida electric kitar, f'saċ, switch. Il-lel, uġifi inti minn jar ma tbiddel l-kitarra li jattuża, jattuħroċ sa' un totalment differenti. Kien rridu jim banjo, just have a switch. Issa kitarra zaħra, fa' dik li għandek jenfuna, sa' bizzat. Tifem da' sekkur. Din il-kitarra. Maħħam qabbat ma' iġviri dil-pedala, mbat, din iġviri din timmodulja l-kitarri, din timmodulja lamps. Għabel, per eżempju, jiddi biex t-rekordja kitarra distorted bħalma kien da' sound. Alright, kollu bżon amplifier speċjali. Kollu amplifier kbir u t-tambillu mikrofon iġġennen il-neighbors. Il-neighbors, kullħat iġerger il-lum. Dak jgħamil flok l-amplifier. U għabdin fl-imkien iġviri ħagġa li jgħajna ta' fascinani li għabel kien ikunu audio cable. Alright, eżatt. Dan għabbat b'internet cable. Cable nżaw għal-network iġviri. Għal-network imma speċjali iġviri l-cable. Ma fiex audio cable. Tiġi kitarra normali, kirrit namela per eżempju trumpet. Ġifieri tagħmel ħossu kol mhux ta' kitarra, ġifieri. Mhux ta' kitarra, ġifieri jekk nista' nispjegalek kif, għandek nsemmalek ħoss u filli qiegħda kitarra u filli. Ġifieri inti qed issek qed tagħmel il-trumpet ma tusa kitarra. U il-vantaġġu li minħabba keyboard, ġifieri dal-istrumenti tan-nifsu hekk. Keyboard billi huma jgħidu l-kromatik ikun diffiċli biex jiġi bil. Il-sound nista' nagħmel. Issa qed tagħmel in-nifs. Violin l-istess u dak ħsejx bħal dawn. Anki vuċi tan-nies. Kif qed naraw illum it-teknoloġija tidħol kullim kien u fil-mużika vera daħlet so jien di l-kitarra naħseb s'issa l-iktar gadget favorit tiegħi ta' 2009 żgur rat ma rajt xi ħaġa fatt. Thank you Philip tal-li ħadd il-ħin u aċċettajt is-sidina tagħna, thank you very much. Thank you forsi fil-futur jekk iġib xi gadget ieħor bħal da. Darba oħra l-programm li jmiss song tkanta jien. Inkanta jien, tajba, mela deal, darba oħra jiena kif qed taraw m'għandix vuċi biex inkanta, Philip Vella ħajamilli kantant. Darba oħra.